Il-każ tat-tifla Niġerjana li f'Jannar li għadda instabet mejta fir-residenza tas-Sorijiet f'Ażabbar reġa' fl-aħbarijiet hekk kif tħabbar illi l-inkjesta indipendenti ordnata mill-Ministeru tal-Familja issa ġiet konkluża. Il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali ġie ppreżentat bil-konsiderazzjonijiet tal-imħallef Philip Xiberras permezz ta' dan ir-rapport ta' inkjesta. It-tifla kien jisimha Victoria Aluko fit-22 ta' Jannar li għadda kienu ħarġu d-dettalji tal-każ xokkanti ta' din it-tifla ta' 7 snin. Kienet tgħix fir-residenza tad-Dominikani f'Ażabbar flimkien mal-ġenituri tagħha u ż-żewġ ħuta. Il-kawża li waslet għal mewta trid tiġi stabbilita kif għadha għaddejja l-inkjesta maġisterjali. L-inkjesta qed titmexxa mill-Maġistrat Ian Farrugia. L-Aġenzija Appoġġ ukoll daħlet sewwa f'dan il-każ. Il-Ministeru qal illi ttieħed parir legali mingħand l-Avukat Ġenerali dwar meta għandha tiġi pubblikata l-inkjesta indipendenti. Fid-dawl ta' dan il-parir, il-pubblikazzjoni se tkun posposta sakemm tintemm l-inkjesta maġisterjali biex l-inkjesta maġisterjali li l-proċess tagħha għadu ma ntemx ma tkunx preġudikata jew b'xi mod influwenzata. Madankollu l-Ministru għall-Familja qal illi se jkun qed jieħu konsiderazzjoni l-kontenut tal-imsemmija inkjesta fejn jidħlu materji ta' natura amministrattiva b'mod immedjat.